80% tal-istabbilimenti turistiċi Għawdxin ma keċċewx ħaddiema konsegwenza tal-imxija COVID-19. Dan ħareġ minn studju l-wetqet l-Assoċazzjoni Għawdxija għat-Turiżmu fost il-komunità kummerċjali f'Għawdex. Madankollu jekk is-sitwazzjoni tal-Coronavirus tibqa' tippersisti, 18% tal-istabbilimenti Għawdxin ikkunsidraw li jnaqsu xi ħaddiema. Fl-istess waqt 35% sqarrew li beħsibhom ikomplu bl-operat tagħhom normali. 75% ta' dawk li wieġbu l-istħarriġ laqgħu ukoll l-għajnuna li tal-Gvern anki fil-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika u stqarrew li l-operat tagħhom baqa' għaddej grazzi għal din l-għajnuna finanzjarja. Fil-fatt, 87% qalu li mingħajr l-għajnuna tal-Gvern ma kinux ikunu kapaċi jibqgħu joperaw aktar mix-xahar id-dieħel. Dan ikkonfermah ukoll il-kap eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni Ġew Muscat. Ftit kienu li taw il-sensi lil ħaddiema tagħhom. Kien hemm ukoll kummenti favorevoli dwar l-għajnuna finanzjarja li ta' l-Gvern li dawn l-istabbilimenti. L-istħarriġ ikkonkluda wkoll li 86% tal-istabbilimenti Għawdxin qed jaċċettaw il-vouchers li l-Gvern qassam lil dawk kollha il fuq minn 16-il sena. 21% minn dawk li jaċċettaw il-vouchers qalu wkoll li bejn 50 u 75% ta' dħul kien mill-vouchers. Filwaqt li 23% qalu li bejn 25% u 49% innotaw li bejn kwart u nofs midħul sar mill-vouchers, mogħtija mill-Gvern Malti lill-poplu.